Fil-Belt Valletta, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-mobilità soċjali hija l-ħolma ta' kull omm u missier li jridu li wliedhom ikollhom ħajja aħjar minn tagħhom. Il-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista huwa l-moviment tal-mobilità soċjali għaliex irid li din il-ġenerazzjoni timxi aktar minn ta' qabilha u l-ġenerazzjoni li jmiss timxi saħansitra aktar. Iċ-ċavetta f'dan l-akbar proġett li għandu qudiemu pajjiżna hija l-edukazzjoni li permezz tagħha jinfetħu l-bibien tal-ġejjieni u jitfargu il-barrieri tal-privileġġi saħaq il-mexxej Laburista. F'pajjiżna 5% tal-istudenti jirnexxu ħafna li jfisser li s-sistema edukattiva kapaċi tikseb ir-riżultati. Iżda fl-istess ħin 4 minn kull 10 studenti għadhom mhumiex ikomplu bl-edukazzjoni wara 16-il sena. Gvern ġdid, iddikjara Joseph Muscat, jieħu azzjoni deċiżiva dwar dan permezz ta' garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol liż-żgħażagħ. Mingħajr kompromessi mal-kwalità irid ikollna l-ogħla ammont possibbli ta' tfal li jkomplu t-tagħlim sal-ogħla livell possibbli. Dawk li ma jkomplux l-iskola irid ikollhom aċċess għal xogħol dejjem aħjar, waqt li dawk li ma jkunux fit-tagħlim u lanqas fix-xogħol iridu jkunu motivati biex jitlu għal taħriġ li jkun iffukat biex joħroġ il-potenzjal tagħhom. Dan huwa proġett li ddaħħal b'suċċess minn gvernijiet progressivi f'pajjiżi oħra Ewropej, parti minn strateġija holistika kontra l-qatt u favur ix-xogħol. Għalhekk il-garanzija għaż-żgħażagħ ta' tagħlim, taħriġ u xogħol se tiftaħ beraħ il-bibien tal-mobilità soċjali u ttejjeb il-livell tal-għajxin ta' eluf ta' familji għal ġenerazzjonijiet kollha illi ġejjin f'pajjiżna. It-taħriġ u l-għajnuna iridu jingħataw ukoll lil persuni ta' mezz'età li jispiċċaw barra mix-xogħol li mhumiex ser jinteżew. Gvern ġdid mhux ser jinsa lanqas, anzi ser iżomm fiċ-ċentru lill-imprendituri għaliex min joħloq ix-xogħol u l-ħaddiema iridu jkunu imsieħba fit-tkattir tal-ġid. Joseph Muscat tkellem dwar il-proġett tal-Parlament il-ġdid. Mill-inqas 80 miljun euro misruqa minn ħalq u liet il-familji Maltin u Għawċin. Misruqa minn ħalq u liet il-familji tagħna għal proġett li żgur mhux priorità. Dawn il-flus setgħu jintużaw biex il-gvern jimpjega lill-LSAs fl-iskejjel biex inaqqas il-waiting list, biex jagħmel it-toroq u biex jgħin lill-organizzazzjonijiet li jaħdmu ma' tfal b'diżabilità fost oħrajn. Il-mexxej Laburista qal li fil-waqt li qed jintefqu dawn il-miljuni kollha f'Parlament ġdid, l-ispirtu tad-demokrazija parlamentari qed jiġi imkasbar. Illum fil-Parlament teżisti maġġoranza li trid li tieħu deċiżjoni u m'għandu jkun hemm l-ebda dubju dwar x'għandu jsir. Il-Partit Laburista waqt li mhux ser jaċċetta aktar tkaxkir tas-saqajn minn gvern li qatt ma jiddeċiedi u dejjem jipposponi lest li jasal għal soluzzjoni raġonevoli. Illum pajjiżna għandu gvern mill-ftit għal ftit li għalih qed iħallsu il-ħafna. Tistennewx li se jitilqu mqar ġurnata qabel. Il-klikka se tibqa' sal-aħħar biex tibla u tagħmel dak kollu immaġinabbli biex toħroġ permessi, taħfer kontijiet u elf ħaġa oħra biex jibqgħu iggranfati u jgawdu il-ftit. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ser jibqa' miexi b'serenità anke meta ser jasal il-waqt fejn il-familji ser jażlu jekk iridux bidla fid-direzzjoni għal pajjiżna. Dakinhar ukoll b'serenità se niġu qudiemkom. Wiċċna minn quddiem. Roadmap ċara u realistika ta' fejn irridu nieħdu l-pajjiżna. Biex mhux biss ikun membru fl-Unjoni Ewropea, iżda jkollna l-aspirazzjoni li nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Billi warbu l-biżna u nagħnqu t-tama bir-realizzazzjoni li l-isbaħ jiem għal pajjiżna għadhom iridu jisbħu.